Jien biss wara li Adrian D'Elia ħadar kap tal-Partit Nazzjonalista u beda jwettaq waħda mill-wedijiet elettorali li għamel fil-kampanja ta' qabel l-elezzjoni għal kap tal-partit. Dan hekk kif l-aħħar jiem il-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista rċevew korrespondenza li titlobhom jiddiskutu t-tema ta' dħul baxx għall-familji u l-kirjitolja li qed jaffaċċjaw. Dwar dan tkellimna ma' Jean-Pierre de Bono. Tintbatet email l-Kumitat Sezzjonali biex il-Kumitat Sezzjonali il-ferat tal-partit u anka l-Kunsilliera Lokali sa' fejn huwa possibbli jagħmlu diskussjoni bejnietom. Intbatet tema minnaħa tal-partit relatata mas-suġġetti li l-kap tal-partit Adrian D'Elia qed jitkellem fuqhom b'relazzjoni mal-baġit biex huma jiddiskutu minnaħa tagħhom it-temi li qed jiltaqgħu magħhom fil-lokalitajiet tagħhom. Fost il-familji li jiltaqgħu ma' sħabhom u jibatu il-feedback lura l-partit. Dimmur se tkun inizjattiva ta' darba hekk kif Adrian D'Elia wiegħed li jrid tkun ta' dirett mal-Kumitati Sezzjonali u li dawn ikunu mħeġġa jagħtu l-opinjoni tagħhom anke dwar temi politiċi. Mhux se tkun xi ħaġa ta' darba, fil-fatt il-kap tal-partit wiegħed li fil-mod ġdid tiegħu jixtieq jara l-politika tinbena minn isfel għal fuq u allura dan huwa parti mill-mekkaniżmu kif issir konsultazzjoni kontinwa mal-Kumitati Sezzjonali u mal-istrutturi kollha tal-partit, mal-attivisti, mal-ferat, mal-kunsilliera, mal-kandidati tal-partit. Ir-risposti tal-Kumitati Sezzjonali mhux se jibqgħu fuq l-iskaffa bil-kap tal-Partit Nazzjonalista li jrid jinkludihom fid-diskorsi tiegħu u jinfluwenzaw il-politika tal-Partit Nazzjonalista anke għaliex il-Kumitati Sezzjonali huma l-polz tal-partit għall-pinjiss.